Bilan li tibda ġlieda kontra l-mart relatat ma' nuqqas ta' eżerċizzju, partikolarment l-obeżità fit-tfal, il-gvern da skema ġdida biex tinkoraġġixxi l-familji Maltin u Għawċin jgħixu ħajja aktar b'saħħitha. Kull min xtara apparat sportiv mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena jew biħsiebu jixtri apparat simili sal-aħħar tas-sena se jkun intitolat għal għotja ta' 15% tal-prezz tal-apparat sa massimu ta' €100. Din l-iskema li hija waħda mill-proposti fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista se tara li kull persuna se tkun intitolata għal għotja waħda u l-apparat sportiv jista' jinxtara kemm minn Malta kif ukoll minn barra minn Malta. Preżenti għat-tnedija ta' din l-iskema kien hemm is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo li saħaq li l-Gvern huwa kommess li jdaħħal kultura ta' ħajja aktar attiva u b'saħħitha. L-apparat sportiv inkluż din l-iskema jinkludi kwalunkwe apparat sportiv li wieħed isib ġo fitness centers imma jkunu intiżi għall-użu personali fid-djar. B'kollox hemm għal €100,000 allokati għal din l-iskema. Wieħed jista' japplika din l-iskema mill-ġimgħa d-dieħla minn fuq is-sit elettroniku tal-Kunsill Malti għall-Isport jew mill-Kumpless Sportiv tal-Kottonera. Din l-iskema qiegħda ssir b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tal-Finanzi u s-Segretarjat Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, iż-Żgħażagħ u l-Isport.